Hija storja taqsim il-qalb dik li żviluppat matul il-lejl li għadda fis-Swatar l-omiċidju ta' mara li spiċċat maqtula mill-eks sieħeb tagħha permezz ta' sikkina. Il-vittma li ġiet identifikata bħala Nicolette Girshi kellha 48 sena u sfortunatament hija ġiet iċċertifikata mejta fil-post propju fl-appartament tagħha fil-limiti ta' Birkirkara fi triq Giuseppe Busuttil. Bġirien jistqaru magħna li huma ma semgħu xejn u li d-din hija żona ta' Birkirkara verament kwieta fejn ħadd m'għandu problemi ma' ħadd. Dan l-istazzjon jista' jiżvela li l-istorja kollha bdiet meta l-pulizija rċevew rapporti li kien hemm raġel li daħal jeddet lill-impjegati tal-lokanda Hilton u li ħoloq kommozzjoni. Dan kien l-ħabta ta' nofs il-lejl neqsin 10. Sa ma waslu l-pulizija, l-Irlandiż Edward Johnston kien qabeż lejn in-naħa tal-baħar u n-negozjati miegħu sabiex iċedi ruħu damu għaddejjin 3 sigħat sħaħ. Johnston qalilhom illi kien qatel lill-ex partner tiegħu. Imbagħad għal-ħabta ta' 3 ta' filgħodu ta' issalt lejn il-pulizija u kien f'dan il-ħin meta l-uffiċjali sparaw lejh. Skont il-pulizija l-Irlandiż miet ftit tal-ħin wara fl-isptar Mater Dei. S'issa għadu mhux magħruf eżatt kif mis-Swatar ir-raġel spiċċa fl-akwati ta' Paġeville li hu żguru illi wara li ġie lokalizzat ir-raġel imbagħad instabet il-vittma fl-appartament tagħha. Bil-investigaturi jikkonfermaw illi Nicolette Girshi kienet inqatlet ftit ta' sigħat biss qabel. Net News insab informati li lura f'April il-vittma kienet għamlet rapport dwar fastidju min-naħa tal-Irlandiż wara li Girshi kienet irċiviet xi emails mir-raġel ftit wara li dawn temmew ir-relazzjoni ta' bejniethom. Nicolette Girshi kienet impjegata f'bank lokali u fuq il-midja soċjali kienu mijiet il-messaġġi ta' dieqa u xokk illi twasslu kemm minn kollegi kif ukoll ħbib tagħha u anke qraba tal-vittma bil-mara deskritta bħala mara li kienet bil-aqal, biżla u kompetenti. Intant dwar dan il-każ għaddejja inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin bl-assistenza tal-Pulizija tal-Forensika. Il-qtil ta' Girshi huwa t-tieni feminiċidju ta' din is-sena wara d-delitt ta' Sandra Ramirez illi kienet inqatlet f'Jannar.